Sena li fl-axħar wasal toroq ħwienet imżejnin jixtiequ mal-kartolini li tiġi l-borra il-Maltin barra x-xogħol is-sena kollha biex inferħu lis-Sinjur rigal kbir ikollna nixtru f'karta tleq mimlija fjur l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-grokkijiet l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-grokkijiet l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-grokkijiet l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-grokkijiet Sant il-raba jkollna naslu biex imbusu lil xulxin min jaf Grace l-imkowzer tilbes tajt il-kejk se jkun ħażin nibbukjaw kien rridu nilħqu ix-show tiġbed ħafna nies dis-sena għandhom belly dancer bħala sissa ma rajniex l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-krokkiet l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-krokkiet l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-krokkiet l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-krokkiet jott il-flus jott tan-negozju u jitbissem bħal bambin mal-ħanut waqfitlu stilla u il-kexxun fih mhux ħażin kollox jgħaddi kollox tara jtir mar-riħ tini aspru għax għandi rasi tinqasam li trid bluġieħ u għajma x'jaħraqni l-fwiet ma rridx nara krokkijiet għajma x'jaħraqni l-fwiet ma rridx nara krokkijiet l-ispirtu tal-miliet jinxtoroq bil-krokkiet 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 F'dawk li ksaħ xhur tas-sena sħan il-qlub bit-tifkiri tal-festi u tat-tfulija li jżuruna fil-miliet kemm tara twieqi mżejna donnu l-ferħ jixellu ċuħ tislima u xewqa tajba dal-messaġġ ħanin nozzuh l-anja ħelwa ta' Diċembru tidwi fina u kull imkien dija kbira min arġejken ġabet barra lil-ħolqien nixtieq qalbi tkun il-grotta min tal-anġ li nkanta l-flus l-anja ħelwa ta' Diċembru tibqa' tħeġġeġ fost il-ġnus li kieku is-sena
sena kolla dik il-kewwa fis-smewi twettqilna l-ħolma kbira nejxu l-ħajja tal-miliet hemm seħer f'din il-ġrajja sar miraklu kbir dal-lejl ġi fostna l-feddej tagħna mjew ġab ena bla kejl l-anja ħelwa ta' Diċembru tidwi fina wkoll imkien dija kbira mingħajr ċkejken ġabet barka lil-ħolqien nixtieq qalbi tkun il-grotta min tal-anġli kanta l-flus l-anja ħelwa ta' Diċembru tibqa' teġġeġ fost il-ġnus l-anja ħelwa ta' Diċembru tidwi fina wkoll imkien dija kbira mingħajr ċkejken ġabet barka lil-ħolqien nixtieq qalbi tkun il-grotta min tal-anġli nkanta l-frut l-anja ħelwa ta' Diċembru tibqa' tħeġġeġ fost il-ġnus l-anja ħelwa ta' Diċembru tibqa' tħeġġeġ fost il-ġnus beda wejra stamħabba xulxin li qed jirrenja u ma sbiħit tiftirir għanna l-fejn niftakruhux minn ta' imda mistrir il-kol f'da żmien insibu dritt ta' għena insibu dritt ta' snin reġa' wasal mistrir sens ta' paċi taħal imbidlu żminijiet ejjew il-kol flimkien inħadnu il-weddiet tajna l-kol miġbura bil-jiem tal-miliet xewqa tan sbir